Fil-ħafna impenji bi preparazzjoni għall Presidenza Ewropea, pajjiżna qed igawdi minn tifħir u rispett mill-bnadi kollha Ewropej li qed jesprimu fiduċja fl-abiltajiet ta' Malta biex tmexxi l-Kunsill tal-Unjoni Ewropea b'mod eżemplari. Iżda dan il-kliem pożittiv dwar pajjiżna mhux jinżel tajjeb ma' kulħadd. Kien imiss lill President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz li jispiċċa fil-mira tal-attakk negattiv tal-Oppożizzjoni. Fl-istqarrija proprju fil-ħin li Schulz kien qed imexxi żjara f'Malta tal-Konferenza tal-Presidenti tal-Parlament Ewropew, il-kap tad-Delegazzjoni Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa ħass li kellu jwieġeb lill-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz. Casa qal li Schulz għandu joqgħod attent meta jesprimi l-opinjoni tiegħu. Skont l-Europarlamentari Nazzjonalista, l-President tal-Parlament Ewropew kien qiegħed f'impenn uffiċjali messu qatt lura milli jfaħħar lil pajjiżna. Casa fuq Twitter saħansitra fisser lil Martin Schulz bħala bla mistħija. Dan sempliċement għaliex bit-tweġiba għal mistoqsija dwar il-Panama Papers li l-ħin kollu semmi l-Oppożizzjoni, il-President tal-Parlament Ewropew qal li m'hemm l-ebda dubju fuq Malta u anzi li pajjiżna għandu l-kapaċità li jmexxi l quddiem liġijiet Ewropej kontra l-ħasil ta' flus. Għalhekk quddiem din il-fiduċja mill-President tal-Parlament Ewropew, Casa fetaħ l-attakk fuq Schulz u kritikah tal-li tkellem. Fl-aħħar jiem fost dawk li faħru r-reputazzjoni ta' Malta lejliet il-Presidenza Ewropea fl-ewwel ta' Jannar li ġej kien hemm il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker, il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk u l-Kanċillier tal-Ġermanja Angela Merkel.